Il-proġett tal-Fontana ta' Tritoni huwa storja ta' kontinwità mal-proġett tad-daħla tal-Belt. Proġetti li huma ddiżinjati sabiex jagħtu lura spazji pubbliċi lill-poplu Malti. Kliem il-perit Antonio Belvedere mill-uffiċċju ta' Renzo Piano illi joffra assistenza teknika fil-proġett. But today people are designed for people, cities are designed for people, and this is what we have done on this project. So even this project for the Triton Square, it's exactly in this trend, in this continuity. We are designing a space for people. So yes, the public realm will have more space. This is a piece of city for the public realm. Il-proġetti se jkunu konċentrati fuq il-fost tad-daħla tal-Belt u l-pavimentar tal-Pjazza ta' Tritoni. Biċ-ċermen tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Stefan Zrindot Zoppardi, jispjega d-differenza ewlenija. Dan il-proġett huwa maħsub l-ewwel nett biex jagħti spazju ġdid biex il-pubbliku jista' jgawdih fid-daħla tal-Belt. Minn żona li dejjem nafuha tintuża bħala ċentru ta' operazzjoni ta' trasport pubbliku, qegħdin inħejju proġett biex il-poplu jkun jista' jgawdi din il-wesa hekk sabiħa fil-bidu tal-Belt Valletta, il-punt li jaqqat il-Florjana mal-Belt Valletta. Il-ħsieb hu li Pjazza Tritoni ssir ċentru għal laqgħat u attivitajiet soċjali, kulturali u rikreattivi. Il-Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi spjega kif dan il-Gvern mill-ewwel wera l-impenn tiegħu biex iwettaq proġetti ta' tisbieħ fil-Belt. Jidher li qabel ma kienx hemm rieda nitkellmu dwar li għandna l-upgrade hawnhekk, però aħna ħadniha bis-serjetà u se naraw biex kemm jista' jkun li għall-V18 dawn il-proġetti jkunu lesti. Minaħa tagħha Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Deborah Xkembri spjegat kif dan il-proġett se jingħaqad mal-kullana ta' proġetti li qed joffru dera xierqa lill-Belt Kapitali tagħna. Il-proġett huwa importanti ħafna l-Gvern se jkompli sebbaħ lill-Belt tagħna billi tija intratura li hija denja għall-Belt Kapitali ta' din il-kwalità. Dan il-proġett fil-fatt isegwi oħrajn li tlessew fi żmien raġonevoli u li taw lura lil pajjiżna l-identità u r-rikkezza tagħha bħal Forti Santirmu, Strada Stretta u Pjazza Kassilja fost oħrajn.